Skont statistika uffiċjali matul dawn l-aħħar 10 snin qed tiżdied b'medja ta' sentejn l-istennija ta' kemm jgħixu n-nies fl-Unjoni Ewropea. Biex ikompli jiġi garantit servizz dejjem aħjar lil numru dejjem akbar ta' anzjani f'pajjiżna, il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela nieda għal konsultazzjoni pubblika abbozz ta' liġi imsejjaħ l-att dwar l-awtorità tal-istandards għal persuni anzjani. Dan huwa maħsub biex titwaqqaf awtorità li tirregola s-servizzi provduti lill-anzjani fosthom servizzi residenzjali, servizzi komunitarji u servizzi ta' rispajt. L-awtorità tal-istandards għal persuni anzjani se jkollha 3 funzjonijiet ewlenin: it-twaqqif ta' standards, il-liċenzjar ta' servizzi u spezzjonijiet. Din l-awtorità se tagħti wkoll l-opportunità lil professjonisti li jaħdmu f'dan is-settur biex ikunu jistgħu jispeċjalizzaw u jiffukaw aktar fuq dan il-qasam. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva spjega li ġie deċiż li x-xogħol li kienet twettaq is-Social Care Standards Authority jinqasam f'żewġ awtoritajiet, waħda minnhom se tkun speċifikament iffukata fuq l-istandards tal-ħarsien u s-servizzi kollha mirati għall-anzjani, filwaqt li l-awtorità l-oħra se tieħu ħsieb l-istandards u s-servizzi relatati mat-tfal. Din tal-aħħar se tkun taqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministeru li taħtu jaqgħu id-drittijiet tat-tfal. Il-Ministru qal li l-awtorità l-ġdida se tiżgura li se tingħata lill-anzjani kura ta' livell għoli u ħabbar ukoll li qed jiġi propost reġistru li fih jitniżlu l-ismijiet ta' dawk l-individwi li jkunu kkundannati mill-qorti għal reati marbuta mal-abbuż tal-anzjani. L-inizjattiva naħsbu li hija idea tajba għaliex kulħadd jaf li l-anzjani f'pajjiżna kif ukoll f'pajjiżi oħra, il-faxxa ta' età tal-anzjani qed tiżdied u aħna nixtiequ nkunu proattivi u naħsbu għal dan is-settur li huwa tant sensittiv. Kull min jixtieq isemma' leħnu jista' jibgħat ittra elettronika sa mhux aktar tard mill-21 ta' April 2023 fuq mfaa@gov.mt.